Transport pubbliku aħjar rotot ġodda u proġetti ta' infrastruttura li mistennija indirizzaw il-problema ta' traffiku. Kienu dawn it-temi ewlenija li tkellem fuqhom il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura u trasport Joe Mizzi waqt sessjoni ta' Gvern l-isma. Dwar tal-linja kard il-Ministru Mizzi qal llum din l-inizjattiva tħalli l-frott fejn fost l-oħrajn hemm 70% tal-anzjani li qed jużaw din il-kard. U li nista' ngħid jiena li għalkemm jiena kont qed nibża ħafna minna dir biċċa xogħol li t-tibdil li wieħed se jdaħħal xi ħaġa ġdida il-cards minflok il-biljetti, ħsibt li se tkun diffikultà kbira. Però illum nista' ngħid u ntikom statistika illi nofs il-popolazzjoni, jiġifieri madwar 200 u 2000 għandhom tal-linja kard. Il-Ministru Mizzi tkellem ukoll dwar ir-rotot il-ġodda ta' trasport pubbliku u għalli għal-kontrarju tal-gvern preċedenti u ma nefaqx flus f'konsulenzi iżda ħass li għandu jkun il-poplu stess li jressa il-qudiem l-idea tiegħu dwar ir-rotot. U ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jibdew deħlin fis-seħħ rotot ġodda li mistennija jtejbu s-servizz ta' trasport pubbliku. Il-Ministru Mizzi tkellem ukoll dwar iż-żieda fil-flotta li l-operatur privat ġaba trasport pubbliku. Għalli l-kumpanija ġabet 142 karozza ġdida li jniġsu inqas kif ukoll ġew mibnija speċifikament għat-toroq ta' pajjiżna. Il-Ministru tkellem ukoll dwar ix-xogħlijiet li isiru fit-toroq fosthom il-proġett ta' Triq il-Kosta li jinsab fil-fażi finali. Semma wkoll kif iż-żmien li ġej se jibdew ix-xogħlijiet fi Triq il-Kappara filwaqt li rrikonoxxa l-problema ta' traffiku. Hawnhekk saħaq li din il-problema ilha takkumula għal snin twal u dan il-Gvern diġà beda jindirizza billi daħħal ta' miżuri fil-budget għas-sena d-dieħla.